Għall-ewwel darba minn mindu nkixef l-iskandlu taż-żejt sentejn ilu, il-Pulizija interrogat lil Cathy Farrugia, mart in-negozjant George Farrugia. George Farrugia ingħata maħfra presidenzjali biex jixhed il-verità dwar dan l-iskandlu. Żvelat dan il-Gazzetta Malta Today li sostniet li l-interrogazzjoni tas-7 sigħat dwar l-iskandlu taż-żejt seħħet fit-tmiem is-sena li għadha kemm għaddiet. Qed ikun allegat li Cathy Farrugia seta' kellha rwol ċentrali f'dan l-iskandlu, kif jidher li hija l-persuna wara ħruġ ta' invoices mill-kumpanija Icon Limited. Invoices li ħarġu bejn l-2003 u l-2010 allegatament minn wara dar l-aħwa ta' George Farrugia. Dan fi żmien meta kienet impjegata magħhom fil-kumpanija Power Plan Limited. Għal madwar 10 snin, Cathy Farrugia servit fl-istaff ta' Lawrence Gonzi meta dan kien konsulent legali f'Mizzi House. L-istess Lawrence Gonzi li meta mistoqsi mill-ġurnalisti kien ċaħat li jaf lil Cathy Farrugia. Fl-istqarrijiet tiegħu lill-Pulizija, George Farrugia kien ammetta t-tixħim sa żmien meta tankret ta' Bone kien chairman tal-Enemalta, però mhux fi żmien l-eks. Għalkemm f'dak iż-żmien Cathy baqgħet toħroġ l-invoices bħala Icon Limited.